Fi żjara f'Palumbo l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil ma lissinx kelma waħda dwar it-tħassib ta' residenti tal-madwar minħabba l-operat tal-istess tarzna. Tant li fl-aħħar ġimgħat u xhur ħarġu persuni jipprotestaw u l-awtoritajiet kompetenti ħadu diversi azzjonijiet fosthom minħabba grid blasting b'effetti fuq ir-residenti. Staqsejna dwar hekk u l-uniku reazzjoni ta' Busuttil kienet li rridu t-tarzna tagħlaq. Dr. Busuttil, għadek kemm żort mit-tarzna ta' Palumbo, però inti taqbel mal-operat ta' Palumbo, il-mod kif jopera l-fatt li qed jimla n-nies bil-grid blasting, taqbel mal-operational hours tiegħu kif ukoll li bl-istorbju esaġerat li qed joħloq inkonvenjent ma' residenti. Il-vinti tridu jagħlaq. Ir-residenti saħansitra marru l-qorti minħabba l-istorbju, iżda Simon Busuttil ħassu onorat b'din iż-żjara. Żjara fil-kumpanija li ħadet post it-tarzna li fallit fi żmien Gvern Nazzjonalista bl-eks Ministru Austin Gatt il-moħħ wara l-proċess ta' privatizzazzjoni li wassal għal miġja ta' Palumbo f'Malta. Importanti għalija imma wkoll nistqar magħkom hija żjara emozzjonanti ħafna. L-uniku konsolazzjoni ta' Simon Busuttil għar-residenti hi li l-kumpanija tista' tinvesti fi proċeduri li jagħmlu inqas ħsara lill-ambjent. Privatizzazzjoni u li din il-kumpanija issa għandha l-possibilità li tagħmel investiment.